Meta ninsabu jinbiss il-bot mill-festa ta' Santa Maria Wanjus is-Sibt filgħodu, sebaħ fil-pjazza ewlenija tal-Mosta fejn bħalissa din xogħlijiet li huma ntiżi sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Mostin u tan-negozji f'dawn l-inħawi. L-għan prinċipali ta' dan il-proġett massiv li ilu snin maħsub li jsir imma li qatt ma sar huwa li l-pjazza sservi ta' spazju li fil-perspettiva infrastrutturali tagħha tkompli tisboq l-investiment tal-Kunsill Lokali tal-Mosta u Infrastructure Malta. Il-perit tal-proġett Antwan Zammit spjegana li dan il-proġett jiforma parti minn strateġija aktar wiesa li tnediet fil-proġett Slow Streets fil-Mosta. Il-ħsieb huwa li jkunu mtejba s-servizzi u l-faċilitajiet pubbliċi f'żona pedonali u fl-istess ħin jinħolqu spazji pubbliċi urbani ġodda filwaqt li jkunu mtejba żoni pubbliċi li tiġà jeżistu. Il-proġett ħajkun jinkludi reviżjoni fl-maniġjar ta' traffiku sabiex jiġu kontrollati l-vetturi li għaddu miċ-ċentru u titnaqqas il-veloċità tagħhom bekk ikunu jistgħu jinħolqu aktar spazji pedonali siguri u aktar korsiji għaċ-ċiklisti. Meta jkun meħtieġ dan il-proġett se jiffaċilita l-eluq tal-pjazza. Ħadna l-opportunità li nitkellmu ma' xi parruċċani li nsertaw fil-pjazza u tlabnihom jgħidulna kif ħajaffettwhom dan il-proġett la darba jkun lest. Jien naħseb dan kien bżonnu dan il-proġett ġej xogħol tajjeb, żgur, qatt ma sar bħalu, jiġifieri il-Mostin kollha qed jistennew dan il-proġett. Min naħseb dan il-proġett ħajaffettwana sewwa ħafna. Aħna trabbejna f'dit triq. Konna mbagħtu bidħul meta tagħmel ix-xita kien jidħlilna ħafna ilma. Jien naħseb il-Mostin kollha ħajgwadanjaw. Jien għalija aħjar ħafna għax għamlu l-rampej u komdu. Nimmaġna li se tkun meta tkun lesta tkun il-pavimenti huma ta' kwalità tajba, jidhru l-materjal. Dan forsi stajna vitajnieh fil-festa għax naħseb saret fl-ar żmien li seta' jsiru. Ma li bqija nisperaw illi fl-aħħar mill-aħħar is-sistema taħdem. Lew, proġett ambizzjuż, proġett ta' ċertu portata bla dubju, mill-lat ta' estetika naħseb għandu jkun m'għandux dubju ħajkun sabiħu ta' ċertu klassi bħal pjazzez kbar barra minn Malta. Jidher li miexi b'ritmu tajjeb, dan naqra konvenjenti ikun hemm, naqra tfixkil ikun hemm. U kulħadd jgħid tiegħu, però on the whole naħseb li ħajkun tajjeb. Sewwina tiegħi jagħmilha qabel u ġett tajba ħafna għax laqas naqra il-ma ma joqdilna. Kuntenta ħafna. Le, dal-proġett huwa sabiħ ħafna u se jgawduh il-Mostin Malta kollha u t-turisti speċjalment. Nisperaw li issa bit-traffic management li se jkun għaddej fil-pjazza. Il-pjazza ma tibqax tingħala żmien il-festa biss, imma tagħti ċans il-laqdiet soċjali kif ukoll il-każin tal-banet biex fost is-sena jagħmlu attivitajiet anke huma